Fil-15 jum tal-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenekxet, Lawrence Paċ, magħruf bħala Lolli. Paċ jirrakkonta li hu kien jaf lil Melvin Teuma, l-intermedjarju fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Għalli waqt li kien f'ħanut fil-ħamrum magħruf bħala tal-gas, dan fiġinaħu għallu li kien xtaq jgħaddi flus lil Lahwa De Giorgio li kienu l-ħabs. Madankollu qal li ma kienx jaf kif se jagħmel dan. B'nem skatta pjan kumpless bejn 4 persuni. Teuma kien jgħaddi l-flus lil Paċ li kien imur bihom f'ħanut il-Marsa u sit tal-ħanut kien jgħaddihom lil Mario De Giorgio u Alfred u George De Giorgio. Matul ix-xhieda refera wkoll għal Vince Muscat il-Koħħu. Jirrakkonta kif kien hemm okkażjonijiet fejn il-Koħħu kien jieħdu miegħu is-siġġiewi jagħtih envelope bi flus kontanti waqfu fil-pjazza u jaddih lil persuna oħra. Jgħidlu qatt ma staqsa min kien dan il-persuna u għaliex kien jagħtih il-flus, iżda suma li se kellu xi dejn għax kellu problema tal-lob tal-azzart. Xed ukoll Joseph Brinkazzi il-ħanut li kien jgħaddi l-flus lil Mario De Giorgio. Huwa konferma dak li qal il-Lolli u qal li hu qatt ma staqsa għaliex u kemm kienu jingħataw flus iżda kien jgħaddihom bħala pjaċir. Saħaq li waqaf jgħaddi l-flus meta darba Mario De Giorgio ma tax riċevuta tal-flus li kien għaddielu. Matul is-seduta xedu wkoll esperti minn Europol u uffiċjali ta' banek. Is-seduta tkompli s-sibt.